ma jweġibx għaliex maħa ebda azzjoni qabel meta ħarġu allegazzjonijiet qawwija fuq il-Bank Pilatus. Iżda mbagħad ħa azzjoni hekk kif l-eks Prim Ministru Joseph Muscat għamel kwerela. Il-ġimgħa filgħodu fil-qorti kompliet tinstema x-xhieda tal-Assistent Kummissarju Abdilla fl-Inkjesta Pubblika bl-avukati jistaqsuh għalfejn baqa' ma għamel xejn dwar il-Bank Pilatus meta Daphne Caruana Galizia kienet ilha tikteb ix-xhur fuq attività suspettuża ta' ħasil ta' flus f'dan il-bank. Iżda mbagħad aġixxa fil-pront hekk kif Muscat ilmenta dwar grant u nfetħet inkjesta. It-tweġiba ta' Abdilla ma kontx infurmat. Għal darba oħra bħalma ġara kemm il-darba tul ix-xhieda ta' Abdilla l-Imħallfin jesprimu dubji dwar it-tweġibiet tal-Assistent Kummissarju u jikkummentaw li jsibuha ibsa biex jemmnu li l-kap ta' taqsima ta' reati kriminali ma kienx involut f'każ bħal dan. Abdilla wieġeb ukoll mistoqsijiet dwar il-famuż mument meta Ali Sadr ħareġ mill-Bank Pilatus tard filgħaxija bil-bagalja f'idejh u bil-ġurnalista Net News jistaqsih x'kien qed jagħmel hemm ġew daqshekk tard. L-imħallef l-Oħra staqsiet lil Abdilla x'għamel wara li ra l-Filmat bl-Assistent Kummissarju iwieġeb li dik kienet ġurnata impenjattiva u li kien ċempel lill-Assistent Kummissarju Silvio Valletta li min-naħa tiegħu ċempel lill-Kummissarju tal-ġurnata Lorenz Kutajjer. F'dal punt l-imħallef ikkummentat li l-Kummissarju kellu ikla, b'referenza għal fenkata li Kutajjer kellu l-imġar waqt li kien qed jiġri dan kollu. Abdilla jkompli jgħid li Kutajjer qallu biex ma jmurx lura għax-xogħol. Iżda jgħid ukoll il-Pulizija mbagħad talbet parir legali dwar x'għandu jsir f'dan il-punt. Il-parir li nataw kien biex ma jintervjenux. Mistoqsi jekk meta għamel hekk ħasibx li kien qed jagħti lok biex titħalla tintilef evidenza importanti, Abdilla wieġeb rid tkun hemm biex tifhem. Kien mistoqsi wkoll dwar l-iskandlu tal-Montenegro u r-rabta bejn il-kuntratt iffirmat mill-Gvern li ħallaq liħ tal-miljuni lil 17 Black. Abdilla jgħid li kienet ħarġet evidenza dwar transazzjoni bejn Sifidex u 17 Black u fi kliemu kieku kellna r-riżorsi li hemm illum konna niffunzjonaw aħjar. Din l-inkjesta pubblika hija mmexxija mill-imħallef irtirat Michael Malija, l-eks Prim Imħallef Joseph Said Pulicino u l-imħallef Abigail Lofaro. L-avukati Jason Azzopardi u Therese Komodini Kakija qegħdin jidhru għall-familja Caruana Galizia. L-inkjesta se tkompli nhar l-erba' fid-9:30.